F'konferenza tal-aħbarijiet, deputati Edward Zammit Lewis u Amanda Spiteri Grek ħarġu l-kuntrast bejn iż-żewġ partiti ewlenin f'pajjiżna bi gvern laburista affokat u kommess ikompli jaħdem biex jiddefendi l-interessi u jindirizza ħtiġijiet tal-poplu, waqt li l-Partit Nazzjonalista fl-Oppożizzjoni jinsab mifni bil-kejos, il-konfużjoni u l-firda li għandu fih danu stess. Nitkellmu dwar il-Partit Laburista fil-Gvern li huwa iffokat xprunat biex jaħdem għal ġid tal-Maltin u għawċin kollha għal ġid komuni. Huwa partit li jibqa' jiddefendi mhux l-interessi tal-ftit tal-poplu, tal-familji, taż-żgħażagħ, tal-anzjani tan-negozju. Hekk iddeskriva li Partit Laburista fil-Gvern Zammit Lewis li tkellem dwar kif il-ħidma ma taqta' xejn ta' gvern qed tħalli ħafna frott. Sostna li dan hu gvern li jinċentiva lil poplu, jippremja l-bżulija u jinkoraġġixxi lin-nies jiżviluppaw il-ħiliet tagħhom. U kompla jenfasizza kif il-gvern se jibqa' jaħdem qatih biex jindirizza l-isfidi lokali u anki dawk globali billi jwettaq miżuri soċjali konkreti u investimenti ekonomiċi. Hawn hu elenka lista ta' miżuri soċjali li twettqu minn Gvern Laburista bħall akbar tnaqqis fit-taxxa u żidiet sostanzjali fil-pensjonijiet, il-paga minima u children's allowance, iżda mhux biss. Tagħhom gvern illi żamm li ma kienx faċli s-sussidju fuq l-enerġija u l-fuels u s-sussidju fuq iċ-ċereali illi għenet ukoll biex tikkontrolla l-inflazzjoni. Gvern illi baqa' jaħdem fis-settur tal-labor market li jagħti kundizzjonijiet aħjar il-ħaddiema tagħna għaliex dak huwa l-Partit Laburista. Tenna li l-ħidma ta' gvern se tkompli tissaħħaħ f'investimenti ġodda fl-oqsma tas-saħħa u l-edukazzjoni, fi proġetti ambjentali u infrastrutturali u riformi li tisiru fuq oqsma bħas-saltna ta' dritt, il-ġudikatura u s-settur tal-kostruzzjoni. Ukoll qabel li progress li sar fl-aħħar snin fejn bħalissa pajjiżna għandu inqas rata ta' qatt fl-istorja u l-akbar tkabbir ekonomiku fl-Unjoni Ewropea. Min-naħa tagħha d-deputata Spiteri Grek tenniet kif fit-12-il sena il-Partit Nazzjonalista biddel 4 kapijiet u issa risaq lejn il-5 wieħed, riżultat ta' ġid intern u pressjoni minn faxxa estremista fih danu. Wieħed ikollu jara n-naħa l-oħra l-Partit Nazzjonalista flok qed jiffoka fuq kif ikun oppożizzjoni denja ta' dan il-pajjiż u gvern alternattiv huwa kif qed inti u kif aċċennajt huwa maħkum minn kaos u konfużjoni. I sostniet kif il-Partit Nazzjonalista jitħaġa f'Malta u oħra fl-Ewropa, politika ta' austerità u kontra l-poplu, tant li jivvota kontra l-budget u miżuri li jgħinu lill-familja u n-negozji u jinsara jnuna l-ħaddiema li qed jagħti Gvern Laburista fuq l-għoli tal-ħajja. Semmit ukoll kif il-PN kull darba fil-mument tal-prova jivvota kontra l-interessi tal-poplu. Li tmur fil-Parlament u tivvota kontra budget wara ieħor li ma fih l-ebda pis iżda huwa biss sosten lil familji Maltin u għawċin li tweġġani. Spiteri Grek qalet ukoll li quddiem din is-sitwazzjoni tikber iżjed ir-responsabilità ta' Gvern Laburista biex ikompli jkun it-tarka tan-nies u għalhekk se jibqa' iffokat biex ikompli jindirizza l-isfidi u joħloq l-opportunitajiet filwaqt li jkompli jilħaq l-aspirazzjonijiet tan-nies.